Ħoss ta' sodisfazzjon għall-aħbar li fuq il-Borża ta' Malta issa hemm żewġ kumpaniji ġodda grazzi għal programm SMEs Prospects li nħoloq biex joffri pjattaforma lil kumpaniji żgħar u medji biex ikunu huma wkoll imniżla fuq il-Borża. Il-kumpaniji huma waħda Taljana u oħra Maltija u għall-avvenimenti li rom jagħmlu din il-kisba importanti kien hemm il-Ministru Edward Scicluna. L-ewwel kumpanija li għamlet dan il-pass forsi xi ftit riskjus hija l-kumpanija Taljana SFA li tippromovi l-hekk imsejħa Green Economy u taħdem kontra it-tniġġis. Il-kap Tonino Alferi jemmen li SFA għandha futur promettenti fi gżiritna. I think that we will be able step by step, day by day, to receive the finance that we need to grow up and carry on with our project. With our business project. Fil-lista ukoll IG Finance PLC, sussidjarja tan-negozju tal-familja bl-isem Impreza Group li tispeċjalizza fil-manifattura u fil-kummerċ. Anton Borġ, wieħed mis-sidien qal li ma kienx deċiżjoni faċli li kumpanija tal-familja tissieħeb fi programm bħal dan għaliex kien jirrikjedi tħejjiet tan-negozju fuq livell ħafna iktar għoli. L-idea tagħna hija li nkomplu nespandu l-business tagħna biex ikompli jasal f'livell ta' business li jista' jgħaddi għal ġenerazzjonijiet ta' wajna. Il-prospekt ukoll jagħtik vantaġġi oħrajn. Il-fatt li inti qed fuq l-Stock Exchange ta' Malta iddaħħal ċertu livell ta' governanza fil-kumpanija tiegħek stess. Kellna ndaħlu external directors, external chairman u tipprova tieħu l-pass li jmiss ta' kull family business li jgħid li jiena m'iniex qiegħed hawnhekk sakemm jibqa' ħaj il-proprjetarju eżistenti li għandi imma rrid nibqa' dejju anke l-qudiem għal ġenerazzjonijiet oħrajn. Il-Ministru Edward Scicluna spjega kif bis-sħubija ta' dawn iż-żewġ negozji lan tal-Gvern għal dan il-programm partikolari intlaħaq. Aħna bħalma fil-speech tiegħi tkun pajjiż żgħir biex jifhem l-kumpaniji żgħar u naħseb dan huwa minnu ħafna. Però kapaċi niddeliverjaw. U l-fatt illi lill-familji bin-negozji qed ngħidulhom barra l-banek u bil-problemi tagħhom inħabbar regulations ġodda u dak ngħidulu de-risking li ma tantx jidħlu għal riski, hawn sorsi ieħor ta' credit fil-fatt qed jiġi promovi fl-Unjoni Ewropea minn Malta mill-Presidenza. Kif kien jgħid il-messaġġ fl-isfond tal-Ministru Scicluna, din hija wkoll inizjattiva li saret għall-ewwel darba f'pajjiżna.